Il-laqa l-One News xandar filmat tagħha bejn in-numru wieħed tal-establishment Richard Kakija Caruana u Ray Bezzina, il-persuna f'dat bit-tmexxija tal-Uffiċċju tal-Kap Nazzjonalista Bernard Grech, ġabet reazzjonijiet diversi fost id-deputati nazzjonalisti. Bla dubju esponenti mill-fazzjoni ta' Simon Busuttil kienu minn ta' qoddim li ewrow l-appoġġ għal fatt li Kakija Caruana qed jerġa' jiddetta l-aġenda ta' tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Komdi b'Riċard Kakija Caruana mill-ġdid jiddetta l-aġenda politika tal-Partit Nazzjonalista? Għandi fiduċa sħiħa f'Riċard Kakija Caruana. Minnaħa l-oħra membri tal-fazzjoni Adrian Delija li dejjem kella għajta differenti reaġixxew b'mod differenti fuq Kakija Caruana u fakkru kif dan kien ġa fil-partit fosthom fi żmien Lawrence Gonzi u Simon Busuttil. Ray Bezzina huwa parti mill-Uffiċċju tal-Kap. Ma nafx fuq xiex kienu qed jitkellmu, rajt il-filmat ta' Super One, imma ma jgħidx xejn li qed jitkellmu fuq żgur il-politika. Komdu anke meta rajt dawk il-filmati inti. Komdu. Hemm il-filmati huma li Ray Bezzina intaqa' żgur ma' Richard Caruana Mr. Kakija Caruana. Ġa kien Mr. Kakija Caruana fil-partit. Il-Viċi Kap Nazzjonalista ħassu skomdu jitkellem fuq Richard Kakija Caruana u saħansitra għalinna li One News għandu iżjed informazzjoni fuq kif qed jitmexxa llum il-Partit Nazzjonalista milli għandu. Kellna l-ġurnalisti b'mod diskret li rawhom hemmhekk. Ma nafx għandkom fil-kasatkom iżjed informazzjoni. Id-Deputat Nazzjonalista Claudio Grech ukoll ġaba bitqila biex wieġeb dwar l-involviment ta' dak li dejjem kien magħruf li kellu l-aħħar kelma. Dik ifhimni, jiena mhix argument, jiena m'iniex f'pożizzjoni li nista' niddetta lil xi ħadd ma' min jintaqa'. Deputati oħra ħarbu milli jwieġbu. Da li Riċard Kakija Caruana qed jerġa' jiddetta l-aġenda politika tal-Partit Nazzjonalista? Komdu b'Riċard Kakija Caruana mill-ġdid jiddetta l-aġenda politika tal-Partit Nazzjonalista? Good evening. Komdu b'Riċard Kakija Caruana. Nid-disappuntakom. Komdu b'Riċard Kakija Caruana mill-ġdid jiddetta l-aġenda tal-Partit Nazzjonalista? Laqqa xejn ħanilek fis-sitta. M'intix komdu bih? Imposta xejn. Rid nieħaqet nkun fis-sitta. Imma dak li qed taħseb mu minnu xejn. Deputata u linji oħor tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil tana impressjoni differenti. Ma jirriżultalix li Riċard Kakija Caruana jiddetta xi politika. Dan fil-waqt li deputat ieħor antik minn żmien Gonzi għalilna li m'għandux diffikultà li Riċard Kakija Caruana jerġa' jiddetta l-aġenda politika tal-Partit Nazzjonalista. Komdu b'Riċard Kakija Caruana mill-ġdid jiddetta l-aġenda politika tal-Partit Nazzjonalista? M'għandix diffikultà.